Ġnien l-Arusa tal-Mosta, post pittoresk li minn ġo fih tista' tara parti kbira minn pajjiżna. Apparti minn hekk dan il-post huwa mimli l-istorja minħabba li mal-burdura tiegħu għaddejjin il-Victoria Lines. Sfortunatament dan il-post spiċċa ċ-ċentru ta' atti vandali. Kien għalhekk li bħala parti minn proġett tal-Malta Judo Foundation u l-European Judo Foundation il-ħadd filgħodu grupp ta' żgħażagħ minn 10 pajjiżi differenti nnatfu dan il-ġnien. Jagħmlu wkoll ġurnata ta' volontarjat. Issa diġà bħala atleti bħala coaches jagħmlu ħafna volontarjat. X'ħafna minnhom bħala coaches ma jitħallsux. Tkellimna ma' Sandra Wolski, Ġermaniża li semantaja ta' żgħira bdiet tipprattika d-dixxilpina sportiva tal-ġudo. It's really interested that we can do something like this today. I think it's a part of respect and friendship and you can see courage. Monika Piredda, Taljana li ġiet għal din l-esperjenza f'pajjiżna, tgħid kif Malta sabet pajjiż uniku. Malta is a mix of culture, mix of language. In my opinion, it's unique case in typical island. No same to other countries or to other island. It's very particular. Intant, grupp ieħor ta' żgħażagħ barranin li qed jieħdu sehem fl-istess proġett il-ħadd filgħodu iltaqgħu fil-lokal ta' Ħallija fejn taw l-għajnuna tagħhom lill-Kumitat Festi Esterni fl-armar tal-festa.